Sa issa fl-isptar Mater Dei ħadd ma daħal b'heat stroke. Minkejja dan daħlu numru ta' pazjenti li ntlaqtu mill-effetti ta' sħana. TVM News żar id-Dipartiment tal-Emerġenza fl-isptar Mater Dei. Dr. Michael Sullivan, speċjalista fl-emerġenza, spjegalna li hemm diversi kundizzjonijiet relatati ma' sħana li jistgħu ivarjaw fis-severità. Fosthom il-heat rash li jikkawża raġ żgħir fuq il-ġilda u l-heat cramps li waslu għal uġigħ fil-muskoli. Hemm ukoll riski seri minħabba nuqqas ta' ilma li jekk ma jiġux indirizzati fil-ħin jistgħu jiggravaw u jwasslu għal heat stroke. Heat stroke għalina tkun core temperature, so temperatura mhux ġast taħt l-idejn jew taħt l-ilsiena, core temperature ta' iktar minn 40 u nofs ċili wkoll tista' ssib. Plus il-persuna jitlef il-menti tiegħu jew ikun imħawwad, jew eċitat ħafna, jew aggressiv, jew anke jista' jkun imħeddel jew comatose ma jgħid xejn. Minkejja li s'issa ma kien hemm l-ebda każ ta' heat stroke fl-isptar, it-tabib spjega li d-Dipartiment tal-Emerġenza jinsab imħejji biex jilqa' u jagħti l-kura meħtieġa lil dawn il-pazjenti, anke fid-dawl tal-esperjenza ta' sentejn ilu, meta Malta rat numru rekord ta' każijiet relatati ma' sħana. Ovvjament jieħdu l-priorità kif jistħoq ilhom il-pazjenti f'dak il-każ. U għanna gwidi interni li għamilna l-emerġenza plus l-ITU u dipartimenti oħrajn li ovvjament ħajtrattaw daw il-pazjenti, ħdimna fuqhom flimkien u nimxu ma daw il-gwidi biex intom l-aħjar trattament li nistgħu. F'ġimgħa meta t-temperaturi mistennija jkomplu jolew, id-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa u l-Prevenzjoni tal-Mart nnieda kampanja nazzjonali biex tqajjem aktar għarfien dwar il-protezzjoni mis-sħana. L-aktar persuni vulnerabbli huma l-anzjani, it-tfal żgħar, nisa tqal, persuni b'kundizzjonijiet kroniċi u dawk li jieħdu ċertu mediċini. Il-kampanja tħeġġeġ lil pubbliku biex jevita x-xemx diretta bejn il-11 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar, jixrob biżejjed ilma, ifittex postijiet friski u fid-dell, jilbes ħwejjeġ ħfief u jevita l-attività fiżika fl-aktar sigħat sħan tal-ġurnata. Appell ukoll biex jinżamm kuntatt regolari ma' qraba jew ġirien anzjani matul dawn il-perjodi ta' sħana qawwija.